Jum biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech approva direct order ta' aktar minn 400,000 euro. Din id-direct order ingħatat lill-Kumpanija tal-Komunikazzjoni. Dal-aġir ta' Tonio Fenech li issa Simon Busuttil ħatru biex ikun Shadow Minister għall-affarijiet barranin kien innotat fl-aktar rapport riċenti tal-Awditur Ġenerali. Rapport li fisser kif dak li ġara ma jirrispettax ir-regoli tax-xiri fis-servizz pubbliku. Aktar minn hekk, fir-rapport intqal li din id-direct order approvata minn Tonio Fenech fl-2013 kienet tkopri xogħol li diġà sar. Xogħol li kien mifrux fuq il-perjodu ta' bejn Jannar 2010 u Jannar 2013. Fir-rapport tiegħu, l-Awditur Ġenerali qal li kienet korrispondenza tal-Ministeru li permezz tagħha kienu approvati 64 invoice li konfermat li dawn id-direct orders kienu approvati propju fit-8 ta' Marzu 2013. Aktar minn hekk jgħid l-Awditur Ġenerali l-approvazzjoni ma kienitx imsaħħa b'ġustifikazzjoni dwar għaliex f'dan il-każ il-Ministeru ma mexxix mar-regoli tad-Dipartiment tal-Kuntratti u dan minkejja l-ammonti sostanzjali involuti. Kien hemm ukoll każ fejn ma nstabet l-ebda prova tax-xogħol li sar b'rabta ma' direct order ta' kważi 12,000 euro fl-eqel tal-kampanja elettorali propju fi Frar 2013. Dawn l-400,000 euro ma kinux l-uniċi. Jirriżulta li kien hemm 127,000 euro oħra f'direct orders li kienu approvati u li marbuta magħhom l-Awditur Ġenerali innota qatt ta' nuqqasijiet. Iktar dettalji dwar dan il-każ mistennija jkunu żvelati fil-ġurnal Kulħadd ta' għada.